ħammur ninaqat mal-Sur Cremona. Is-Sur Cremona qiegħed magħna bħal dejjem qed nirċievu ħafna SMS u hawnhekk jekk tippermettuli ħanerġa' ntenni dak li bdejt intenni matul din il-ġimgħa. Meta tibatu l-SMS jekk tistgħu tkunu konċiżi naħseb għal kulħadd ikun tajjeb, però kunu għafu illi meta tibatu SMS fuq 50617000 hemm numru limitat ta' ittri illi wieħed jista' jikteb fuq u allura jista' joħdilkom iżjed minn SMS wieħed għalhekk dejjem ngħidulkom ippruvaw kunu konċiżi. L-importanti li tibatulna f'dan il-każ in-numru tal-SMS. Kif aħna in-numru tal-karta tal-identità. Kif aħna George? Grazzi, tajjeb ħafna. Kif qed naraw. Smajna l-Nil. Jatina daqxejn informazzjoni kif issa jarrossu. Dilettant inti tal-kċina, George? Mux ħażin. Hu pjaċi. Aħna jiena meta jkolli xef sew dejjem nitgħallem fil-verità. Eżatt, nitgħallmu mingħand min jifhem fil-mestieru. U kultant anki għax mhux li timxi eżatt mar-riċetta li jkunu qed jagħmlu sakemm ma tkunx ħelu, imma li tieħu l-idejat minn dawn il-professjonisti titgħallem. U tkun iżjed prattikanti. Affarijiet li ma tkunx qed taħsibhom waqt li tkun qiegħed tipprepara, imma tricks bih. Ekku. Aħna għandna ħafna x'nagħmlu illum. Ekku. ħafna SMS illi daħlunna l-ġimgħa li għaddiet, xatt għalilna għandi 62 sena meta rrid napplika għal ta' darba b'sena. Eżattament, mela sinjura qiegħda tirreferi għal dak il-bonus li nħallsu darba fis-sena li daħal fl-2015 fejn inħallsuh lil dawk il-persuni li għandhom xi numru ta' kontribuzzjonijiet bolo li mħallsin. Iżda qatt ma ġew eliġibbli għal pensjoni. Li jieħdu ekku. Kontributorja għal pensjoni li titħallas kull 4 ġimgħat. U allura dawn mill-2015 bdew jiġu rikonoxxuti anke biħlas ta' darba fis-sena. Dan il-ħlas fil-verità sar din il-ġimgħa. Qed isir din il-ġimgħa ġifieri min ħajrċievi il-pagament fil-kont bankarju tiegħu se jkun qed jidħollu nhar is-sibt li ġej jew inkella bejn għada u nhar il-ġimgħa. Fil-każ ta' din is-sinjura għaltinna li għandha 62 sena u allura nifhem li twildet fl-1960. Allura minħabba illi hemm l-etajiet pensjonabbli din is-sinjura ġala darba twildet fl-1960 tilħaq l-età pensjonabbli tagħha meta tasal għall-età ta' 64 sena. Dan il-pagament se jitħallas lilha fl-età ta' 64 sena u jekk ikollha inqas minn 5 snin kontribuzzjonijiet se titħallas skont dak li ġi deċiż fil-budget tal-2023 se titħallas 450 euro jekk ikollha bejn sena u 5 snin, jekk ikollha aktar minn 5 snin se titħallas 550 euro. Ġifieri tagħmel differenza wkoll anki ta' kemm ikollhom bolol imħallsin. Kemm ikollok bolol imħallsin iva. Fil-verità din is-sena keġa żdied b'50 euro. Kien 400 is-sena li għaddiet għal dawk li ħallsu inqas minn 5 snin, kien 500 sena li għaddit għal dawk li ħallsu aktar minn 5 snin, din is-sena ġi 450 u 550 rispettivament. Ħanadi għal SMS ieħor, infakkarkom 50617000 jekk intom tixtiequ li jkollkom anki aktar informazzjoni waqt din il-parti tal-programm. Mela sinjura qaltilna xi simha twildet fil-59 għax hekk jispiċċa n-numru tal-karta tal-identità tagħha f'Marzu li ġejna la 64 sena u kull m'għandi bolol huma bejn 5 u 6 snin qed tgħidilna din is-sinjura. Issa li nixtieq inkun naf jekk hemm x'għalfejn tapplika għal dak il-bonus ta' darba, ġifiera qed nerġgħu nitkellmu fuq l-istess bonus. Imma fil-verità ħanati ftit iktar informazzjoni. Għax hawnhekk is-sinjura qaltilna li għandha bejn 5 u 6 snin. U fil-verità dis-sinjura tatna n-numru tal-identità. Sinjura jew is-sinjur ta' qabel ma tatniex in-numru tal-identità. Is-sinjura se tilħaq l-età ta' 64 sena minn hawn sentejn oħra. Le, matul is-sena li ġejja, għax twildet fil-1959. Iva. U allura l-età pensjonabbli tagħha hija 64 sena. F'Marzu ta' dis-sena tagħlaq 64 sena. F'Marzu ta' din is-sena ekku tagħlaq l-64 sena. Għax aħna qegħdin fl-2023. Ekku. U se tkun qiegħda titħallas bħalissa fil-ġimgħat li ġejjin il-massimu ta' 550 euro imma jitnaqqas biftit minħabba li l-età tagħha ħatilħaqha f'Marzu, ġifieri jitnaqqas biftit għax Jannar u Frar ma kienx ħaqqa dak it-tip ta' benefiċċju. Ma hemmx għalfejn għax hija parti mill-mistoqsija. Ma hemmx għalfejn tapplika għalih dan it-tip ta' benefiċċju. Għax id-dipartiment għandu biżżejjed informazzjoni sabiex ikun jista' jħallas dan it-tip ta' bonus ta' darba fis-sena.
Mela, mistoqsija oħra qed tistaqsina issa xi ħaġa kompletament differenti li il-mistoqsija li għandha qed tistaqsi kemm tieħu snin fuq kull wilt. Eżatt, bħala kreditu tal-bolla. Bħala kreditu tal-bolla, mela. Aħna fil-liġi hemm artiklu li jagħti pataflun ta' kredits lil persuni illi jkun ħaqhom. Ġifieri dis-sena fil-verità reġgħu daħlu kategoriji oħrajn ta' min inkunu qegħdin nagħtu credits. Il-credit tfisser il-bolla mħallsa mill-gvern meta inti tkun qed tieħu ċertu benefiċċju, pereżempju, tkun qed tieħu sickness benefit. U allura dik il-ġimgħa jew dak il-ġimgħat li tkun qed titħallas sickness benefit, il-bolla ma tkunx qed titħallaslek mix-xogħol imma ikun qed jikkaverjaħilek il-gvern. F'dan il-każ is-sinjura saqsiet bħala ulied. Jekk inti twilid qabel l-1962, il-credits għal kull wilt huma sentejn. Jekk twilid wara l-1962, il-credits għal kull wilt huma 4 snin. F'dak il-każ li imbagħad meta tasal għall-età pensjonabbli jiġu magħduda ma' dawk il-bolol li inti ħallast waqt il-ħajja lavorattiva tiegħek sabiex inti dejjem tiġi tieħu pensjoni aħjar. Dawn it-tip ta' miżuri dejjem jidħlu sabiex meta l-persuna tasal dejjem nħobb intennija, sabiex meta persuna tasal għall-età pensjonabbli tagħha u titlob pensjoni dejjem tirċievi pensjoni aqwa milli kienu jirċievu ta' qabilna sabiex aħna dejjem lill-pensjonanti intuhom ukoll saħħa finanzjarja sabiex jibqgħu għaddejjin fil-ħajja tagħhom. U għalhekk ukoll hawnhekk inżid illi tingħata żieda tal-għoli tal-ħajja kif ingħatat din is-sena u fis-snin li għaddew plus żieda addizzjonali lill-pensjonanti. Ħalli dejjem tingħatalhom saħħa finanzjarja aħjar. Mela biex nirrispondu anke dik is-sinjura 4 snin jekk twildet wara 62. Wara 62. Wara 62. 4 snin għal kull wilt. Għal kull wilt. Mela xi ħadd ieħor hawnhekk xi ħadd qed japprezza l-mod ta' kif tispjega anke meta nkunu qegħdin naqrawlek xi mistoqsija sur Cremona u qalt li nixtieq jekk jogħġbok nagħmellek żewġ mistoqsijiet il huma dawn. Waħda nixtieq inkun naf kemm inħallas kull xahar jekk il-mara indaħħala fil-home ta' San Vincenz. Jien id-dħul tiegħi huwa ta' 747 euro kull 4 ġimgħat mill-pensjoni tal-bolli u 652 euro 79 ċentesmu fix-xahar mill-pensjoni tat-teżor. Ġifieri hemm żewġ pensjonijiet. U minn barra dan il-mara tirċievi 550 euro bonus ta' darba fis-sena. Dik kienet l-ewwel mistoqsija. Issa, it-tieni mistoqsija, il-mara tiegħi għalinna minniju tagħna n-numru tal-karta tal-identità tagħha għalqet 75 sena u għalhekk din suppost intitolata għal 300 bħala senior citizen għax aħna semmejna il-250. Anzi, 550. 550, il-bonus. Tkellimna huwa il-bonus ta' dawk li ħarsu bolla u ma jiġux eliġibbli għal pensjoni. Is-senior citizens grant hija xi ħaġa differenti li se nfissirha wkoll. Ta' wara meta tilħaq l-età ta' 75 sena. Fil-fatt din qed tgħid li din suppost issa intitolata għalihom ukoll għalina dawn meta tirċevihom. Mela. Għallinna minuta, n-numru tal-karta tal-identità. Tana ħafna dettali. Eżatt, bl-ewwel parti ċekkjajt il-każ partikolari u ngħidlu illi jekk il-mara tiġi biex tidħol fil-home li semmit, min se jibqa' d-dar se jibqa' jirċievi 70% tal-pensjoni f'dak il-każ. U nofs il-bonuses li ikunu attaċċjati ma' dik it-tip ta' pensjoni. Fuq il-550 li semma s-sinjur minħabba li s-sinjura għandha xi kontribuzzjoni timħallsin li huma aktar minn 5 snin, imma xorta ma jiġibuwix eliġibbli għal pensjoni ta' kull 4 ġimgħat li titħallas kull 4 ġimgħat, issa din il-ġimgħa kemm ħarġilha pagament ta' 550 euro f'dak il-każ. Fuq is-Senior Citizens Grant dik tirċevija l-persuna meta tilħaq l-età ta' 75 sena. Li kombinazzjoni tħallsu din il-ġimgħa ukoll flimkien mal-bonus ta' dawk li ħallsu xi bolol u xorta ma ġewx eliġibbli għal pensjoni. F'dak il-każ minħabba li jekk persuna tkun laħqet l-età din is-sena ta' 75 sena, is-Senior Citizens Grant hija 300. Imma jekk inti tkun għalaqt l-età f'nofs is-sena, tirċievi nofsa. Għax toħodha prorata. Eżattament, skont ix-xahar li tkun il-ħaqt l-età ta' 75 sena. Fis-snin ta' wara mbagħad tibqa' tirċievi 300 flimkien mal-bonus ta' dawk li ħalsu l-bolol u ma għandhomx eligibilità għal pensjoni. Dak toħodhom flimkien. Ma titnaqqas waħda minn oħra, jiġifieri Senior Citizens Grant. U l-bonus lil dawk il-persuni. Se jittieħdu. Eżattament, lil dawk il-persuni li għandhom bolol imħallsin nista' ma ġewx eligibbli għal pensjoni, dawk joħduhom flimkien. Qabel kien jieqaf
dak li ngħidulu deficiency contributory bonus u jibqa' jitħallas is-senior citizens grant. Barra hekk kif il-persuna tilħaq 80 sena, is-senior citizens grant titla' għal 400 euro imbagħad. Qed nagħti dawn id-dettalji kollha x'kombinazzjoni dawn iż-żewġ bonuses tħallsu issa di kombinazzjoni f'dan il-perjodu. Eżattament. Ġifieri, is-sinjura jekk tidħol ġo home jinqataw se tieħu lura 70%. Min jibqa' d-dar, għax inti xi ħadd ħajibqa' d-dar. Mela din is-sinjura. Skont dan l-SMS. Eżattament, skont dan l-SMS is-sinjura se tidħol fil-home, ħanamlu li daħlet fil-home, min se jibqa' d-dar, jiġifieri raġel tagħha f'dan il-każ ħajibqa' jirċievi 70% tal-pensjoni tiegħu. Eżattament, mhux il-100%. All right, okay. Mela, SMS ieħor proset tal-programm Sur Cremona jista' please jgħid li għaliex niġi intaxxat fuq il-pensjoni tar-Romol, jien ma naqbis l-ammont, ma narax sewwa dan li nkunu qegħdin insiru intaxxati. Din għaltinna n-numru tal-karta tal-identità jispiċċa b'62, tista' please tweġibni? Mela, hemm rati tax-xabli li huma thresholds għal pensjonanti u dawk it-thresholds li mhumiex għal pensjonanti għalina. Issa, jekk il-persuna tkun għadha ma laħqitx l-età pensjonabbli tagħha u f'dan il-każ. Il-verità twildet fit-62. Eżattament, f'dan il-każ għadha ma laħqitx l-età pensjonabbli tagħha, f'dak il-każ il-pensjoni tagħha u xi dħul ieħor imbagħad jiġi magħdud flimkien sabiex jidħol fit-thresholds tat-taxxa ta' dawk illi jkun għadhom ma laħqux l-età pensjonabbli tagħhom. Issa f'dak il-każ il-pensjonanti mis-sena li għaddiet għal din is-sena dawk il-pensjonanti illi ikunu wkoll qegħdin jaħdmu, ġifieri għandhom dħul minn xogħol u dħul minn pensjoni, din is-sena li għaddiet kienet 20% jiġi injorat midħul mix-xogħol sabiex jiġi intaxxat. Minn din is-sena dik l-20% tela tal-40%. Sakemm fuq medda ta' snin sussegwentament tiġi illi dħul minn xogħol u dħul mill-pensjoni ma jibqgħux jingħaddu flimkien għal finijiet ta' taxxa. Mela, aktar SMS għandi 61 sena u 41 sena bollo li mħalsin. Jien nista' nieqaf u nieħu l-pensjoni? Mela, ħanfisser. Dan huwa l-SMS li rċevejna. Mela, ħanfisser daqsxejn l-età pensjonabbli u meta tista' tapplika l-pensjoni. Ġifieri din it-tip ta' SMS sanoltu ħafna nies. Aħna nafu illi hemm ċertu snin skont is-snin li twelid bħala età pensjonabbli tiegħek. Dik hija riforma li kienet daħlet fl-2007 u allura qegħdin insegwuha. Dawk kollha li twildu wara l-1962 wara 1962 l-età pensjonabbli tagħhom hija 65 years of age. U allura jekk ikollok biżżejjed kontribuzzjonijiet jew 40 sena jew 41 sena, wieħed fil-każ ta' 41 sena jekk twilid wara l-1969, tista' tieqaf taħdem u tieħu l-pensjoni ta' 61 sena. Xorta ġifieri applikabbli di. Iva. Imma qed nagħti l-eżempju ta' dawk li twildu wara 1962. Ħalli kulħadd ikun ċar. Nkunu qisna qed nikkaverjaw il-kulħadd hawnhekk. Jekk inti imbagħad tieqaf taħdem u tieħu l-pensjoni ta' 61, bew 61 u 65 ma tistax taħdem. Għax l-età pensjonabbli tiegħek hija 65 sena. Iżda, jekk tiddeċiedi u jkollok biżżejjed kontribuzzjoni illi tibqa' taħdem wara l-età ta' 61 sena, kull sena ir-rata tal-pensjoni tiegħek tiżdiedlek persentaġġ. Ġifieri, jekk inti għandek biżżejjed bollu tista' tirtira ta' 61 u tibqa' taħdem sa 62, tiżdiedlek ir-rata tal-pensjoni b'5%. Jekk tibqa' taħdem sa 63. Eżatt bħal faxxa ta' qabel, ġifieri bħal dawk li twildu qabel 62 u dawk li jibqgħu jaħdmu wara l-61 sena u jirtiraw ta' 63 sena u jkollhom biżżejjed bollu ta' 61 imħallsin, hemmhekk ir-rata tal-pensjoni tiżdied b'10.5%. 64 sena tiżdied b'16%, jekk tilħaq l-età ta' 65 sena u tieqaf taħdem ta' 65 sena, hemmhekk imbagħad tiżdiedlek b'23%. Dejjem jekk ta' 61 sena kellek biżżejjed kontribuzzjonijiet imħallsin sabiex inti tikkwalifika għal dik id-differil ngħidu għal percentage increase fil-pensjoni tiegħek. 5061700 kull ma fadlilna żewġ minuti. Ħanna nħaq naqra messaġġ ieħor jiena da qed jgħidilna jiena waqaft mix-xogħol fil-31 ta' Diċembru li għaddiet, però għadni ma applikajtx għall-pensjoni illa għaliex għadni ma rċevejtx il-job termination letter, inkun nista' nieħu l-pensjoni backdated meta napplika. Mela, ħanfisser daqsxejn u xtajt il-liġi wkoll f'dan il-każ. Is-senjur l-ewwel nett inħeġġu li jista' japplika anke mingħajr il-job termination letter jekk għadu qiegħed jistennija. Ħalli ma jkollux
il-ħsieb illi għadu ma daħħalx l-applikazzjoni. Ma nafx meta ħajalaq l-età tiegħu, ma nafx kemm sa jalaq għax m'għandix ID card number tiegħu. F'dak il-każ is-senjur għandu ċans 6 xhur sakemm japplika għall pensjoni tiegħu. Ġifieri hemm artiklu fil-liġi li huwa l-artikil 97 tal-att dwar is-sigurtà soċjali illi jgħidlek meta tkun tista' tagħmel l-applikazzjoni tiegħek. F'dak il-każ is-senjur mill-età pensjonabbli tiegħu. Ġifieri minn meta jilħaq il-61, 62, 63, 64 jew il-65 għandu ċans 6 xhur oħra sabiex japplika l-pensjoni u jkun jista' joħodha minn meta jkun laħaq l-età pensjonabbli tiegħu. Jekk jaqbes is-6 xhur imbagħad ħajkollu diffikultà biex jitlob dawk l-arretrati lura minħabba. Fil-verità allura jaqbillu daħħal l-applikazzjoni eżattament kif jirċiev il-job termination letter hemmhekk imbagħad jerġa' jibgħatha lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Dak huwa l-parir tiegħi. Bela, ma kellniex numru tal-karta tal-identità tiegħu kieku konna niġu bil-risposta eżatta 5061700 jekk intom tixtiequ li tistaqsu xi ħaġa lis-Sur Cremona u nirrispondukom bħal 8 tiem. Ikolna ħafna SMSs, ħafna mill-SMSs li tibatulna, probabbilment diġà irċevejtu ir-risposta u xek George, forsi nispjegaw ftit anke li. U min kellu jirċievi telefonata mill-nielu u jista' jkun hemm ċertu telefonati li jkollna bżonn nibqgħu insegwhom sakemm naraw li terminajna l-każ ukoll. Ġifieri jekk għadkom ma smajtux għatu daqsxejn ċans għax kif qed ngħidu jkollna nfluss ta' SMSs imma se tisimgħu ir-risposta wkoll anke mid-Dipartiment. George, nirringrazzjak tal-informazzjoni kollha li tax nitalmu ħafna minn dawn l-SMS ta' telespettaturi tagħna u SMS li jibatu telespettaturi tagħna jistgħu jolqtu lill-oħrajn li jkunu qed isegwu dan il-programm. Pereżempju, il-bieraħ kont qed nitkellem ma' telespettatriċi tagħna, insellmilha minn hawnhekk, qalt li jiena dejjem insegwik, qalt li għadda se jkun hemm min-notar, se jkun hemm tas-servizzi soċjali. Jiġifieri telespettaturi li skeda jafuha bl-amment. Anka minn kif jiktbu ċertu SMS, in-nies telespettaturi jkunu jafu eżattament kif titħaddem ukoll is-sigurtà soċjali. U dak sabiħ li nkunu qegħdin hawnhekk u għalmenu ikunu qed jisimgħu dak li qed ngħidu jifhmu. George, grazzi niltaqgħu bħal 8 tiem. Aħna ftit tarif pubbliċitarju bqgħu magħna.